Grazzi tal-lib hidmitek rajt li l-ġitin qasam bejn kullħat biex ħatma jibqa' lura, tadan nibqawna fuqek tul ħajetna kolla. Dan kien il-messagġ ta' auguri li l-kap tal-Partit Nazjonalista Bernard Gregg għadda li l-President Emeritus, Ex prim ministru u Ex ħab tal-Partit Edifene Kadami, u l li għamillu fl okkażjoni ta' l-Usninu. Qabel mar fi dar ta' Edi Fene Bernard Grekħal l-okkazjoni u koll jil-taqa persuni li kienu fi triq il-gbira u anke ma' an dawk li kienu fil-ħwienet. Il-kap tal-Partijt Nazjonalista għamel referenza l-luq snin Edi Fene anke waqt l-attività politika f'birkirkara u li Edi ma' kienx biss prim-ministru li biddel pajis u d-destin tijaw izda dak -rigal li ta' l-kull u minna, il-liberta. Insellimlek Edi! ringrazja nirringrazzjaka n-nom ta' kull Malti, ta' kull Awċi, illi int bis-saxħa tal-ħidma ġenwina tijak tajtom futur aħjar. Edi fene kadami twilet 87 sena ilu f'Birkirkara u kien mizzewċ lil meri u kellhom ħames t tfall Fl-1977 edi kien elet kap tal-Partit Nazjonalista wara għal rizenja ta' George Olivier. Fl-elezzjoni tal-1981 il-Partit Nazjonalista meċi minnu kisab il-maġġoranza tal-voti tal-elettorat. Madan kollu ma setax jibverna għax il-Partit Laburista tal-Perit Mintoff kien biddel id-distretti l elezzjoni le b'tali mod li xorta jkollu maġġoranza tas seġijiet fil-Parlament. Dik il-leġislatura ma kienieċ li zbaħu għahda d-demokrazija ta' pajizna fejn saħan sitra in partitarju nazjonalista bejn l-1981 u l-1987, diversi kazini spiċċaw fil-mira ta' tkissir u ħruq minn partitarji laburisti. U minnaħatijaw, anke edifen e spicċaw fil-mira ta' attakki koroħ, fostom da' ta' t-nejn l swed meta daru spiċċat attakata u ommu martu u lidu spiċċaw imsawta. Iżdal dan kollu edifen e dijem dejem bil sa f'Mejju tal-1987 kien elett għall-ewwel darba bħala Prim Ministru ura u ra li pajjiżna jerġa' jħseb id-demokrazija u l-libertà li tant kienu nieqsa. Edifene Kadami reġa kien Prim Ministru fl-1992, fl-1998 u fl-2003. Matul dawn is-snin tiegħu bħala Prim Ministru ħadem flimkien ma' politiċi gbar oħrajn tal-Partit Nazzjonalista fostom guido De Marko biex pajjiżna seta' jsir membru sħiħ tal-Unjoni Ewropea.